Ir-reġistrazzjonijiet ta' studenti li attendew għal skola sajf żdiedu hekk kif il-fuq minn 12,000 tifel u tifla qegħdin jattendu għal dan is-servizz. Il-Ministru għall-Edukazzjoni l-Isport iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima flimkien ma' Michael Bondin li huwa l-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi żaru l-iskola primarja tal-Gargur fl-ewwel jum ta' skola sajf 2023. Bħal kull sena skola sajf qed issegwi tema li tirrifletti dak li jkun għaddej madwarna li din is-sena gwardja l-paċi bl-isem tat-tema ikun Peace by Peace. Bekk qed tkun imħeġġa l-idea li tinbena soċjetà b'saħħitha imsejsa fuq il-paċi. Michael Bondin spjega ftit dettalji dwar dan is-servizz filwaqt li jinnota l-importanza l-iskola sajf tagħti spazju li tfal fejn jissoċjalizzaw matul is-sajf. Illum nidejna skola sajf li fetħet il-bibien tagħha f'55 ċentru, inklużi 5 ċentri ta' riżorsi, u qed nieħdu ħsieb ma' 12,000 tifel u tifla illi millum sa' 7 ta' Settembru se jkun qed iqattaw l-esperjenza tagħhom magħna. Sajf sabiħ, sajf għat-tfal, sajf ta' soċjalizzazzjoni. Fil-fatt 5 minn dawn iċ-ċentri huma f'Għawdex, b'kollox 2210 persuni qegħdin joffru dan is-servizz b'12 koordinatur reġjonali u 60 koordinatur fiċ-ċentri. Dawn ingħaqdu ma' 71 sħab soċjali minn entitajiet governattivi, is-settur privat u għaqdiet volontarji. F'kumment lill-medja l-Ministru Clifton Grima qal li dan is-servizz huwa wieħed importanti għaliex filwaqt li l-iskola obbligatorja tkun wieqfa dawn it-tfal għandhom l-opportunità li jisoktaw fil-vjaġġ edukattiv tagħhom. U anke fil-ġimgħat tas-sajf it-tfal tagħna għandhom l-opportunità li jissuktaw fil-vjaġġ edukattiv tagħhom, vjaġġ illi jħares lejn dak li hija imħabba lejn l-istudju, mħabba lejn esperjenzi varji fuq kollox dak li jħares lejn dak li huwa l-iżvilupp sħiħ tat-tfal tagħna.